Fost riformi li gvern laburista jrid jagħmel f'Malta u li s-soċjalisti proponew fl-Ewropa fl-aħħar snin dejjem baqa' jitla' suġġett tal-abort. Wieħed li ħoloq kontroversja kbira f'Malta belluf jiddikjaraw li huma kontra dan il-qtil. Il-persuna inkarigata mir-riformi tal-gvern hi s-segretarju parlamentari Rozjen Kutajjar li fl-aħħar snin ma ddejqet xejn tajt x'inhi l-opinjoni tagħha fuq diversi suġġetti kontroversjali kemm fil-pubbliku u anke fuq il-medja soċjali. Madana kollu issa Rozjen Kutajjar qed taħrab milli twieġeb mistoqsijiet diretti dwar l-opinjoni tagħha fuq l-abort. Inti favur l-abort? Aħna llum għajjatna lill-medja biex niddiskutu issues kompletament differenti. Però minx twieġibni mistoqsija faċli iva jew le? Aħna għandna manifest elettorali l-Partit Laburista huwa kontra l-introduzzjoni tal-abort. Il-manifest tas-soċjalisti Ewropej li tagħhom jifforma parti l-Partit Laburista fil-passat tkellem b'mod ċar li jridu jimpolu l-abort fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Minħabba l-fatt li r-riformi tal-Gvern Laburista jaqgħu direttament f'idejn Kutajjar, erġajna staqsejna iżda b'għajna mingħajr risposta. Dwar l-abort, iva jew le, favur inti personali, mhux il-Gvern, mhux il-programm elettorali inti personali. Ma tista' tifhem aħna tim maqut. L-abort mhux qiegħed fuq il-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Ġifint ma taqbilx. Grazzi ħafna. Ħafna qed jistaqsu jekk Rozjen Kutajjar hix se tkun qed tagħmel pressjoni biex riformi kontroversjali bħal tal-abort jidħlu fis-seħħ. Iżda sal-lum ħadd għadu ma jaf il-pożizzjoni tas-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-riformi dwar l-abort. Fil-waqt li soċjalisti, inklużi dawk tal-Partit Laburista kienu votaw 16-il darba fil-Parlament Ewropew favur l-abort fl-aħħar sentejn, il-Partit Nazzjonalista dejjem baqa' jiddikjara b'mod apert li hu favur il-ħajja u kontra l-abort.